L-eks Ministru opinjonista Michael Falzon stqar li l-ġimgħa li għadha kif intemmet kienet ġimgħa terribbli għall-Partit Nazzjonalista. Fl-artiklu intitolat Rushing Recklessly to Judgment, il-Perit Falzon qal li l-Inkjesta Egrant mill-Maġistrat Bugeja ġabet magħha inkwiet kbir f'tal-pjetà. Qal li kull min jaqra bir-reqqa l-konklużjonijiet tal-inkjesta jirrealizza li l-inkjesta kienet kisba kbira għar-Rule of Law f'pajjiżna. Il-Perit Falzon qal li l-Maġistrat Bugeja għamel biċċa xogħol tajba ħafna u fissira bħala konferma tal-indipendenza tas-sistema ġudizzjarja Maltija. Qal li l-inkjesta tixhed ukoll li r-Rule of Law f'pajjiżna hija ħajja u b'saħħitha. Sostna li dawk li bħal Simon Busuttil allegaw li f'Malta m'hawnx Rule of Law għamlu dan b'esaġerazzjoni u inutilment. Qal li dawk li għadhom qed jinsistu li Egrant hija ta' Mart il-Prim Ministru ħarġu bruxmata skużi banali għax ma jridux jaċċettaw il-verità. Sostna li l-verità hi li m'hemm l-ebda rabta bejn Egrant u Michel Muscat, għajra l-dokumenti li ġew provati li kienu falsifikati. Qal li kien hemm mijiet ta' nies li kienu konvinti li Egrant hija ta' Michel Muscat u dan sempliċiment għaliex qalitu l-blogger u għax Simon Busuttil ma waqafx jirrepetiha. Sostna li l-aktar ħaġa stupida li wirtet il-politika Maltija tul iż-żmien li Simon Busuttil dam kap tal-Partit Nazzjonalista u kap tal-Oppożizzjoni hija l-mod stupidu li bih kien jirreaġixxi għal ċertu allegazzjonijiet. Huwa sostna li l-mod stupidu traskurat li bih kien jasal għal ġudizzju jagħmlu wieħed mill-agħar mexxejja fl-istorja politika ta' pajjiżna. Saħaq li l-istorja Egrant se tibqa' mażra mon il-Partit Nazzjonalista sakemm ma jiddiżassoċjax lilu nnifsu minn magħha immedjatament. Fid-dawl tal-fatt li l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil baqa' jirrifjuta milli jissospendi lilu nnifsu mill-partit, il-Perit Falzon qal li l-kap nazzjonalista Adrian Delija jrid jieħu deċiżjonijiet ibsin jekk irid juri li huwa kap tal-partit u jiġbor xi ftit ta' rispett għall-Partit Nazzjonalista.